fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ħuti biex nitħejjew kif jixraq għal dawn il-misteri qaddisa ejjew narfu ħtijietna u nitolbu il-maħfra ta' Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bl-emil u billi ħallejt tmirijieti ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smawiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier, int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ilqa t-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoq ilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna l-ħniena tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix li jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari miktub tal-profeta Abakuk. Mulej, kemm se ndum nokrob għal għajnuna u int ma tismax, jew ngħajjad vjolenza u int ma ssalvax. Għaliex turini l-ħażen u inti toqgħod ħares lejn il-ħtija. Qudiemi erda u vjolenza, hemm it-tilwim u l-ġlied dejjem jiżdied. Mbagħad il-mulej wieġeb u qalli, ikteb id-dera onqoxa fuq tavlozzi hekk li jkun jista' jħaffef min jaqra. Għax id-dera sseħħ meta jkun waqta. Tistenna sa ma ttemm u ma tqarraqx. Jekk hija ddum ma tasal, int stennija għax tiġi żgur. Ma tiddawwarx ma tasal. Araħ jinfena minn mhux ruħu sewwa, iżda l-ġust jgħix bil-fedeltà tiegħu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. San responsorjali nwieġbu flimkien, isemgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Ngħidu, isemgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru blena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana ta' ratti l-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Ngħidu, isimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera u n-naċ tiegħu. Ngħidu, isemgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisemgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni misterijietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Ngħidu, isemgħu leħen il-mulej
u twebsux qalbkom. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostolu lil Timotju. Għażiż, infakrek biex tqajjem fik id-don ta' Alla li jinsab fik bit-qiegħed ta' jdejja. Għax Alla ma tanex spirtu ta' biża', imma spirtu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażan. Mela tistħi xejn fix-xhieda għal siedna, anqas minħabba fija priġunier tiegħu, imma qsam miegħi id-tbatija għall-Evanġelju u wafda fil-qawwa ta' Alla. Żomm quddiem għajnejk l-eżempju tat-tagħlim sħiħ li smajt minn għandi fil-fidi u fl-imħabba li huma fi Kristu Ġesu. Ħares bil-għajnuna tal-Ispirtu Santu li jgħammar fina it-teżor sabiħ li kien fdat fidejk. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Il-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Din hi il-kelma tal-Evanġelju li kien imxandar lilkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien l-apostli qalu lill-mulej kattar fina l-fidi. Weġibhom il-mulej kieku kelkom fidi imqar daqs żerrija tal-mustarda kontu tgħidu lil din is-siġra tat-tut inqala u mur tħawwel fil-baħar. U wi kienet tisma' minkom. Wieħed minkom ikollu għaddej qiegħed jaħrat jew jira. Meta jidħol mill-għal għax se jgħidlu ejja Isa woqgħod għall-ikel, jew lesti li x'niekol, ilbes il-fardal u newwilli, sa ma niekol u nixrob jien u mbagħad tiekol u tixrob int. Jaqgħu se jrodlu ħajr lil qaddej talli jkun għamel dak li jordnalu. Hekk ukoll intom. Meta tagħmlu kull ma tkunu ordinati jgħidu aħna qaddejja li ma niswew għal xejn. Għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Illum għandna ittra mingħand l-isqof tagħna. Eżis sħuti kappillani, saċerdoti, reliġjużi u nsara għawċin u barranin li tgħixu fi gżiritna. Issa li għadda s-sajf se nibdew sena pastorali ġdida. Din is-sena, jiġifieri minn issa sas-sajf li ġej, se tkun iddedikata għas-smigħ tal-kelma t'Alla. Aħna l-insara għandna bżonn kbir li nisimgħu din il-kelma. Il-kelma tenna nindunaw li l-ħajja tal-fidi tagħna aktar minn kollox hija relazzjoni mal-persuna ta' Ġesu ħaj. Meta nindunaw li l-fidi hija relazzjoni ma' Ġesu, nibdew narfu li temmen mhux toqol imma rigal, li tmur għall-Ewkaristija tal-ħadd mhux pis imma festa, li titlob mhux dmir imma laqa ma' ħabib sinċir, li tgħin mhux sagrifiċċju imma qatt ta' mħabba lejn dak stess li tak kull ma għandek. Huma u sejrin lura lejn Emmaus, id-dixxipli rrakkuntaw lil Ġesu il-frustrazzjonijiet u l-fallimenti tagħhom u qatt jismagħhom. Iżda f'mument minnhom Ġesu b'ton sod qalilhom kemm intom boloħ u tqal biex temnu dak li qalu l-profeti. U beda jfissrilhom dak kollu li l-Iskrittura kienet tgħid fuqu. U dan kollu servihom biex għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Nistgħu x'aħna wkoll illum niltaqgħu ma' Ġesu ħaj fis-smigħ tal-kelma u fl-Ewkaristija. Il-miġġija tal-Papa fostna tixbaħ ħafna lix-xena ta' Ġesu
li jindaħal miexi mad-dixxieb li mdejqa fit-triq tagħhom lejn Emmaus. U wara li semaħħom waslilhom bil-qawwa il-kelma setana tiegħu. Fid-diskors li għamel f'Tapinu f'April li għadda, il-Papa għamlilna sejħa ċara ħafna. Talabna biex inkunu knisja li tevanġelizza, għax il-ferħ tal-Knisja huwa li tevanġelizza. Il-Papa jgħidilna li kollox beda mis-sija tal-falliment tal-mewt ta' Ġesu fuq is-salib. U dak li der bħala it-tmiem kien fil-fatt il-bidu tal-Knisja. Dan jidher ukoll fl-istorja tas-Santwarju ta' Pinu. Il-kappella mitluqa u fi stat ħażin, iddestinata biex tkun ikkundannata, imbidlet f'santwarju, għajn ta' fidi u bewsa ta' faraġġ għal Malta u Għawdex. Bħad-dixxipli ta' Emmaus aħna wkoll ninsabu xi ftit jew wisq mifxula. L-eżami tal-kuxjenza li għamilna matul is-sena li għaddiet, l-istħarriġ magħmul mill-grupp taż-żgħażagħ li qed jgħinu fil-midja djoċesana, kif ukoll l-impressjoni ġenerali ta' ħafna juru li għaddejjin minn żmien diffiċli u delikat. Il-fidi ma ċanda l-ewwel post fil-ħajja ta' ħafna minna. In-numru ta' dawk li jattendu għal qudiesa tal-ħadd dejjem qed jonqos. Dawk li jattendu fil-parti l-kbira tagħhom huma anzjani. Ħafna żgħażagħ abbandunaw il-Knisja u tilfu l-fiduċja tagħhom fija. It-talb fil-familji ftit li xejn għadu jeżisti. Il-membri tal-għaqdiet u l-gruppi tal-katekezi huma magħmula minn ħafna nies imdaħla fiż-żmien u n-numru tagħhom dejjem qed jonqos, l-aktar wara l-pandemija. Anke l-istess gruppi ta' volontiera li jduru mal-festa tar-raħal qed jiltaqgħu mad-diffikultajiet. Minkejja l-bruda u lejja fil-mixja tal-fidi, din il-grazzja tas-sejħa għall-evanġelizzazzjoni li l-Papa qiegħed jagħmlilna mhix qed taqaf widlejn torox. Dan jidher ċar mill-eżami tal-kuxjenza li għamilna fir-realtajiet kollha tal-Knisja lokali matul is-sena pastorali li għaddiet. Nistgħu ngħidu li ħarġet ċara t-talba imqanqla tal-poplu ta' Alla fil-gżira tagħna biex ikollna okkażjonijiet li jgħinuh jisma' u jifhem aktar il-kelma ta' Alla. Fil-bidu kienet il-kelma u l-kelma kienet ma' Alla u l-kelma kienet Alla. Il-bidu tal-Evanġelju skont San Ġwan huwa tifkira ċara tal-bidu tal-ktib tal-Ġenesi. Il-bidu li għalih jirreferi il-Ġenesi u San Ġwan ma jridx juri biss l-ewwel mumenti tal-istorja, imma fuq kollox huwa il-bidu, il-kawża tal-istorja. Huwa il-bidu li joħloq u jiġġenera dak kollu li jiġi wara. Fl-oriġini ta' kull ma jeżisti hemm dejjem il-kuntatt tal-kelma ta' Alla mal-kaos. Hija din il-kelma ta' Alla li tista' tqanqal il-qalb tagħna l-għawċin biex niltaqgħu mal-persuna ta' Ġesu u nagħtu lil Alla il-post li tassew jixraqlu f'ħajjitna. Ġesu ixebbaħ il-kelma ma' raġel li jkun xeħet iż-żarrija fl-ard. Rieqet jew mqajjem bil-lejl jew binar, iż-żarrija tinbet u tikber bla ma jaf kif. L-art trott minna nnifisha l-ewwel il-barma, imbagħad iż-żbula, imbagħad il-qamħ mimli fi żbula. U meta l-frott isir malajr il-bidwi imittidu għall-minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. Il-kelma hija Ġesu innifsu li fih bih u għalih kollox kien maħluq u kollox qiegħed iżomm. Hija Ġesu li kull darba li nisimgħuha tinħoloq fina u tagħmilna tiegħu Kristjani.
Il-kelma flimkien mas-sagramenti hija t-triq privileġġjata li bija l-Ispiritu Santu ikompli joħloq il-komunitajiet insara ta' żmienna. Din il-kelma għandha l-qawwa li toħloq insara ġodda u komunitajiet ta' fidi anki fl-irħula tagħna llum. Il-bniedem tal-lum iħoss aktar minn qatt qabel il-bżonn ta' direzzjoni u orjentament. Il-kelma ta' Alla minn naħa tgħinu jaraf x-xewqat ta' Alla għalih u minn naħa l-oħra waqt li jaraf u jwettaq dan il-bniedem tal-lum jista' jaraf minnu tassew fi kliem ieħor minnu f'għajnejn dak li ħalqu. Il-Pubblikani u l-Mitimbin kienu jħossuhom il-bogħod minn Alla minħabba l-kliem ta' kundanna u nuqqas ta' akkoljenza min-naħa ta' dawk li kienu b'xi mod jirrappreżentaw l-istrutturi tar-reliġjoni. Ġesu bil-persuna u l-kelma tiegħu mess il-qalb ta' dawn in-nies u għenhom iħossuhom milquwa u maħbuba. Hekk ġralhom Mattew il-Pubblikan, il-mara Samaritana, Zakkew u l-Mitimbin l-oħra tal-Vanġelu. Huma diversi dawk in-nies li kienu qrib tal-Knisja u minħabba raġuni jew oħra ħassewhom imweġġejn u minħabba f'hekk dbedu mill-ħajja tal-fidi u kultant waslu biex ħaduha kontra Alla u kontra dak kollu li għandu x'jaqsam miegħu. Kienu diversi dawk in-nisa u l-irġiel li sofrew minħabba abużi sessuali, fiżiċi jew morali minant nies li suppost kellhom juru imħabba, ħniena, ħlewwa u kura paterna u materna. Trid tkun il-kelma ta' Alla li timla il-qalb ta' dawk kollha li huma mibgħuta biex iwassluha u terġa' tagħti tama u fejqan lil dawk kollha li huma mweġġejn u qalbhom maqtuwa. Fl-istess waqt jidher li ħafna minna in-nies li ngħixu l-prattika reliġjuża għaddejjin minn żmien ta' ejja, telqa u nuqqas ta' ħeġġa. Jidher li ħafna minna li għadna nieħdu sehem fil-quddiesa tal-ħadd, nattendu għal laqgħat fil-gruppi tagħna u nibagħtu lil uliedna għal katekiżmu fil-parroċċi, nagħmlu dan bidrawwa u spiss mingħajr ma nifhmu s-sens veru ta' dak li nagħmlu. U għalhekk mingħajr ma niddeċiedu verament li nkunu dixxipli awtentiċi ta' Ġesu. Din is-sitwazzjoni komplet tigrava fi żmien il-pandemija. Ħafna minn dawk li kienu jmorru l-Knisja bidrawwa intebħu li din id-drawwa tista' tgħaddi mingħajrha. U billi qatt ma kien hemm deċiżjoni vera u propja ma rawix bi kbira li jħallu l-prattika tal-fidi. Il-miġja f'pajjiżna ta' ħafna nies barranin b'mentalitajiet u twemmin differenti tista' tkompli ddajjef il-konvinzjonijiet tal-fidi li sissa aktarx li kienu aktar fenomeni soċjali u kulturali milli għażliet personali u ekklesjali. Hija din il-kelma li trid tenna niddixxernu u nażlu bejn dak li hu pastorali u dak li hu sempliċement folkloristiku. Minkejja li jkunu ħafna dawk li jipparteċipaw, il-folkloristiku għandu bżonn li jiġi gradwalment imammet, ikkatekizzat u kristjanizzat. Hija l-kelma li trid tenna ngħixu r-reliġjużità tagħna fidi dejjem aktar matura. Tista' verament il-kelma ta' Alla tagħti il-ħajja tfejjaq u tħeġġeġ. Iva tista'. Dan jistgħu jgħiduh il-ħafna nsara qawċin li jiddedikaw ħin biex jisimgħu l-kelma. Hawn diversi gruppi fil-parroċċi tagħna li jiltaqgħu biex jisimgħu l-kelma tal-Alla u jirriflettu fuqha biex jgħixuha. Dawn kollha jistgħu jiġdu kif il-kelma ta' Alla għenithom jidħlu aktar fil-font fl-esperjenza sabiħa tal-fidi.
Għalhekk inħeġġeġ bil-qawwa minn qalbi lilkom insara għawċin mill-kbar saż-żgħar biex tilqgħu l-istedina li l-kappillani u s-saċerdoti qegħdin jagħmlulkom fil-parroċċi tagħkom din is-sena u tattendu għal gruppi li jiltaqgħu biex jirriflettu fuq il-kelma ta' Alla u għal-iktar ikel bnin li flimkien mal-Ewkaristija għandkom tippretendu minn għandna u għal-iktar ikel sustanzjuż li aħna imsejħin minn Alla biex natukom. Mogħtija mill-Kurja tal-Isqof il-Belt Victoria nhar it-30 ta' Settembru 2022 tifkira ta' San Ġilormu, Presbiteru u Dottur tal-Knisja. Anton Tewma, Isqof ta' Għawdex. Ejja ħutu flimkien nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox. Natura waħda mal-Missier u bieħ sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u l-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu u Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bada taħt Ponz Pilatu, mietu difnuħ. Fit-telet jum għam minn bejn l-witz kont il-kodba mqazza u tal-sema jgħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġeġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja, ġej mill-Missier u mill-Liben. Juma jgħum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben. U li tkellem f'fomm il-profeti fi Knisja waħda Qaddisa Kattolika Apostolika. Nistqarma mogħtija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tiegħi sejjew nresqu it-talb u x-xewqat tagħna quddiem il-mulej. Għall-insara biex ikunu bnedmin ta' fidi ħajja u għalhekk ikunu xhieda b'ħajjithom ta' dak li jemmnu nitolbu. Għal dawk il-bnedmin li jibnu ħajjithom fuq il-ġid u fuqhom infushom mingħajr ma jħossu l-bżonn tal-preżenza tiegħek nitolbu. Għalina biex narfu nagħtu widen u spazju għal kelma tiegħek, kelma li toħloq, kelma li tfejjaq u kelma li tnissel il-paċi fil-qalb ta' dawk kollha li jilqgħuha bħala omna. Nitolbu. Min dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, birek il-familji tagħna ħalli jikbru fl-għotja tagħhom lil xulxin u għati l-għajnuna tiegħek lil morda u lil dawk li jduru bihom. Nitolbu. O Alla, intu rejtna mħabtek fi bnek Ġesu, ilqa dan it-talb watina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex jenna nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitek tajtna l-ħobs li qed nofrulek, frott tal-art xogħol il-bniedem li minnu nsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitek tajtna l-imbit li din nofrulek,
frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej imlewniet ma' qoddimek biex ku jogħġbok dan is-sagrifiċċju. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju imwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala qaddejja tiegħek li Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il-fuq. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien nroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Bl-emil tiegħu tal-għaġeb li seħħ fil-misteru tal-għejd, konna meħlusa mid-dnub u mill-madma tal-mewt. U msejħin għal dan is-sebħ kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' assisin, nazzjon qaddis, poplu miksub u li nxandru ma' kull imkien is-seta tiegħek li sejjaħtilna mid-dlam mad-dawl tiegħek tal-għaġeb. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda. Qaddis. Is-smawijiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawijiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawijiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabbru il-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja.
Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħal maħna naħfru lil min ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fija li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk l-huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. If tu al comera Cristo
jew noqogħdu ftit mumenti fiskiet u naduraw lil mulej Alla tagħna ħaj fina permezz ta' dan is-sagrament tal-Ewkaristija. Il-mument ta' wara jitqarbin huwa l-mument fejn kull wieħed u waħda minna jirringrazzja lil Alla. Fil-waqt li meta nkunu tilejn purċissjonalment biex nitqarbnu huwa l-mument fejn aħna nuru l-ferħ tagħna li sejrin nirċievu lil Ġesu billi inkantaw flimkien. Issa huwa l-mument ta' skiet u tal-adorazzjoni. Ber nirċievu l-barka tal-aħħar nixtieq nagħmlilkom xi avviżi. L-ewwel qabel kollox nagħtu merħba fostna lil Don Roberto Gauci li l-isqof bagħtu hawnhekk biex ikun kollaboratur f'dan is-santwarju Għażiż Somna Marija. Jew nżommuh dejjem ukoll fit-talb tagħna. Nhar it-tnejn Monsignor isqof f'dan is-santwarju fis-6:30 ta' filgħaxija sejjer iqaddes qudiesa biex fija nfakru lit-trabi li ma twildux. U għal din il-qudiesa partikolarment huma mistiedna il-familji li tilfu it-tarbija tagħhom matul it-tqala. Avviż ieħor huwa dwar loti tad-demm inħeġġiġkom biex matul din il-ġimgħa partikolarment nhar it-tlieta minnu f'saħħtu imur jagħti id-demm fil-berġa tax-Xewkija bejn is-sija ta' wara nofsinhar u l-5 ta' filgħaxija. Nixtieq infakkarkom ukoll li minn nhar it-tnejn, mhux nhar it-tnejn li ġej, it-tnejn ta' wara, nhar it-tnejn 10 ta' Ottubru sejrin inbidlu xi ħinijiet dwar il-ftuħ tas-santwarju u l-quddies. Għalhekk minn nhar it-tnejn 10 ta' Ottubru matul il-ġimgħa is-santwarju jiftaħ fis-7 ta' filgħodu u jagħlaq fis-7 ta' filgħaxija. Fil-waqt li fil-ħdud u l-festi jiftaħ fis-6 ta' filgħodu, jagħlaq f'nofsinhar, imbagħad jerġa' jiftaħ fis-sija u nofs ta' wara nofsinhar sas-6:30 ta' filgħaxija. Il-ħinijiet tal-quddies matul il-ġimgħa il-quddies sejjer jibda ikun f'dawn il-ħinijiet fis-7:30, fit-8:30 u fis-6:30 ta' filgħaxija. Fil-ħdud u l-festi nibqgħu dejjem bl-istess ħinijiet tal-quddies li huma dawk tas-6:15 ta' filgħodu, it-8:30, l-10 u l-11:15 filgħodu. Fil-waqt li filgħaxija ikun hawn quddiesa oħra fil-5. Nitolbu. Atina o Alla li tista' kollox li s-sagrament li bih tqarbilna ikun l-ikel u x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.